Il-Kummissjoni Ewropea qiegħda tbassar li matul din is-sena u s-sena d-dieħla Malta se jkollha l-akbar tkabbir ekonomiku fost il-pajjiżi kollha tal-Unjoni Ewropea. Skont it-tkabbir ekonomiku tax-xitwa, il-Kummissjoni Ewropea qalet li l-ekonomija ta' Malta se tikber brata ta' 5.2% li hija 4 darbiet aktar mill-medja Ewropea ta' 1.3%. Il-Kummissjoni Ewropea qed tbassar ukoll li l-inqas tkabbir ekonomiku mistenni fl-Italja b'0.2%. Il-Kummissjoni Ewropea qalet li l-ekonomija Maltija komplet tikber b'mod b'saħħtu matul l-2018, b'mod partikolari bi tkabbir b'saħħtu fit-tielet kwart tas-sena li għaddiet. Il-Kummissjoni Ewropea qalet li tkabbir ekonomiku ta' Malta laħaq is-6.2% fl-2018 u dan għamel minn Malta waħda mill-iktar ekonomiji dinamiċi fl-Unjoni Ewropea. Qalet li tkabbir ekonomiku kien dovut l-aktar għas-settur tas-servizzi. Qalet li l-konsum privat kien suċċess, riflessjoni ta' tkabbir b'saħħtu fis-suq tax-xogħol, żieda fit-dħul tal-ħaddiema u r-rata ta' tifdil qawwija fl-aħħar snin. Il-Kummissjoni Ewropea qalet li tkabbir ekonomiku ta' Malta se jibqa' wieħed b'saħħtu u li d-domanda lokali mistennija tkun il-fattur ewlieni għad tkabbir ekonomiku fl-2019 flimkien mal-konsum privat u żieda fl-investiment li se jerġa' jirkupra permezz ta' investiment f'bosta oqsma bħal dawk fis-settur turistiku, fil-qasam tas-saħħa u proprjetà. Il-Kummissjoni Ewropea qed tbassar ukoll li s-sena d-dieħla Malta jkollha tkabbir ekonomiku ta' 4.6% li huwa kważi 3 darbiet aktar mill-medja Ewropea. Qalet li jekk kif id-domanda globali mistennija timmodera, it-tkabbir ekonomiku mistenni jkompli jistrieħ fuq id-domanda domestika, sostnut b'infiq privat u dak pubbliku. B'reazzjoni l-Ministru għall-Finanzi Edward Cicluna qal li jinsab impressjonat bit-tbassir tal-Kummissjoni Ewropea. Għalli għal darb'oħra l-esperti tal-Kummissjoni irrevedew il-fuq id-bassir tagħhom tal-ekonomija ta' Malta minkejja s-sitwazzjoni internazzjonali hija waħda dgħajfa. Fil-fatt innota li l-Kummissjoni Ewropea naqset id-bassir ekonomiku tagħha żona euro minħabba Brexit fost fatturi oħrajn. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.